Karado Dinaro sqalli ta' 31 sena u Elena Gulija ta' 32 sena it-tnejn jgħixu l-Karkara nżammu arrestati hekk kif tresqu l-qorti akkużati li allegatament ħaddu l-ammont ta' 208,000 euro mill-kumpanija Tipico Service Limited. Elena Gulija ġiet mixlija b'ħasir ta' flus li żvelat informazzjoni tas-sigurtà tal-kumpanija li frodat din il-kumpanija li kien hemm miżappropjazzjoni tal-fondi u li kellha possess ta' droga eroina. Dan fil-waqt li Karado Dinaro ġie mixli li laqa għandu affarijiet misruqa u li fuqu kellu droga kannabis fost oħrajn. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet kif fit-22 ta' frar li għadda l-imputata marret tagħmel rapport lill-pulizija dwar vjolenza domestika mill-akkużat. Hawnhekk l-imputata żvelat li hija ħadet mill-kumpanija l-ammont ta' madwar 120,000 euro u 130,000 euro. Intqal kif dawn il-flus instabu depożitati f'karta kreditu. Il-qorti ordnat ukoll sekwestru u friżar tal-proprjetà u lassi. Brian Mallija ta' 46 sena li jgħix Bormla ġie kkundannat 4 snin ħabs wara li ammetta li wettaq żewġ serqiet. Fil-qorti ġie spjegat kif l-ewwel huwa wettaq serqa minn Bormla u wara minn dar f'Ħar Tarxien. F'dawn is-serqiet Mallija saraq flus u ġejjelli huwa kien ukoll akkużat li huwa reċediv. Raġel ta' 38 sena inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat li ffastidja l-eks sieħba tiegħu u ċempilla 45 darba. Dan ġara 72 siegħa wara li nħeles mill-arrest preventiv. Hekk kif Jannar li għadda kien tressa l-qorti mixli li ffastidja lill-eks sieħba tiegħu u wara kien inżamm arrestat. L-imputat twieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih.